Il-Mexxej Laburista Joseph Muscat it-tlieta filgħodu żar il-kampus tal-Università fejn bħalissa qed tkun organizzata il-Freshers Week. Waqt illi dar l-istens tal-għaqdiet differenti universitarji huwa tkellem mal-istudenti dwar temi ta' interess għalihom. Irrefera għad-diskors tar-rettur fil-ftuh tas-sena akademika u qal li hemm bżonn ta' aktar fondi lill-Università. Nemmnu li għalhekk ukoll illi fil-waqt li nipprovdu aktar fondi għall-Università il-ċavetta ta' kollox tibqa' tkabbir ekonomiku. La darba tkabbar l-ekonomija huwa b'dak il-mod li dħul tal-Gvern ikun jista' jikber u b'dak il-mod ukoll li tista' tagħti aktar riżorsi lill-Università. Joseph Muscat iddikjara li Gvern ġdid mhux biss iżomm l-istipendji iżda jsaħħaħhom. Waqt li qegħdin hawnhekk ukoll inkomplu nassiguraw mill-ġdid lill-studenti kollha illi dwar il-kwistjoni tal-istipendji, illi aħna f'moħħna li l-istipendji jinżammu, jiġifieri din hija weda ċara u tonda l-istipendji jinżammu. Filwaqt li sellem lill-istudenti tal-Junior College, l-MCAST u l-Higher Secondary, il-Mexxej Laburista qal illi bħala pajjiż rridu naħsbu wkoll fl-istudenti li waqgħu mis-sistema. Jakkumpanjaw lill-Mexxej Laburista kien hemm id-deputati Laburisti Everest Bartolo, Owen Bonnici u Luciano Buzutti. Llum qegħdin niċċelebraw is-sabiħ ta' li tkun student fl-Università għaw iktar minn 3000 student ġdid din is-sena. Aħna ngħidulhom proset talli waslu sa hawnhekk, aħna rridu niċċelebraw magħhom dan is-suċċess li kisbu, però aħna rridu iktar, aħna rridu li l-Università tkompli tinfetaħ, ikun hemm iktar fondi mill-Gvern għall-Università sabiex din l-Università u istituzzjonijiet terzjarji oħrajn jilagħbu ċavetta importanti għat-tkabbir ekonomiku li pajjiżna tant għandu bżonn. L-ewwel hekk l-atmosfera waħda elettrizzanti ħafna tara l-enerġija taż-żgħażagħ, l-entużjażmu ta' dawk li ilhom hawnhekk fl-Università, ta' dak li daħlu f'din l-avventura li min jaf kemm il-sena se toħodhom hawnhekk fil-kurituri fis-swali tal-Università. Ovvjament kulħadd hija għal dawn iż-żgħażagħ huwa kollha żmien importanti ħafna permezz tagħhom illum il-ġurnata jkunu jistgħu quddiem igawdu l-frott ta' dak li jagħmlu hawnhekk fl-Università.